Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ħabbar li b'effett immedjat se jkun qed jiftaħ proċeduri l-qorti wara li l-Avukat Ġenerali Peter Grech irrifjuta li jgħaddi kopja tar-rapport sħiħ tal-inkjesta magħmula mill-Maġistrat Aaron Buġejja. Wara d-deċiżjoni inspjegabbli u żbilanċjata tal-Avukat Ġenerali li ċaħħat lill-Oppożizzjoni mir-rapport sħiħ tal-inkjesta magħmula mill-Maġistrat Aaron Buġejja, b'mod immedjat se nkun qed niftaħ proċeduri fil-qorti, kiteb Adrian Delija fi tweet. It-tweet tal-kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni segwit stqarrija maħruġa mill-Avukat Ġenerali Peter Grech illi fiha qal li ma jqisx li għandu jibdel il-fema tiegħu dwar il-pubblikazzjoni u l-aċċess tar-rapport tal-inkjesta f'dan l-istadju. Jiġifieri li se jkun qed iċaħħad lill-Oppożizzjoni minn kopja tar-rapport sħiħ. Sa minn meta ħarġet il-konklużjoni tal-inkjesta, dokument ta' 50 paġna li sab li l-kumpanija Egrant la hija ta' mart il-Prim Ministru lanqas tal-Prim Ministru nnifsu, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien insista li r-rapport kollu għandu jiġi ppubblikat. Nitolbu l-ewwel ħaġa li r-rapport jiġi ppubblikat fl-intier tiegħu. Ir-rapport kollu sħiħ. Aħna nibqgħu nsostnu l-pożizzjoni li ħadna l-bieraħ illi r-rapport tal-inkjesta maġisterjali għandu jiġi ippubblikat fl-interità tiegħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni kien saħansitra bagħat ittra lill-Avukat Ġenerali fejn talbu b'mod uffiċjali biex jingħata kopja sħiħa tal-atti tal-inkjesta. Dan wara li l-Avukat Ġenerali anke kien laqa talba li saritlu bil-Prim Ministru Joseph Muscat biex bħala l-persuna li kienet għamlet it-talba biex issir l-inkjesta ikollu kopja tar-rapport. Għalhekk qegħdin f'sitwazzjoni fejn fil-waqt li l-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista għandu kopja sħiħa tal-atti tal-inkjesta, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija m'għandux kopja sħiħa. Din is-sitwazzjoni toħloq żbilanċ politiku favur il-Gvern li qed jieħu vantaġġ minnha u qed poġġi lill-Oppożizzjoni fi żvantaġġ. Għal din ir-raġuni, wara li l-Avukat Ġenerali kien parteċipi f'dan l-iżbilanċ, il-kap tal-Oppożizzjoni ħabbar li se jkun qed imur il-qorti fejn se jiftaħ proċeduri legali biex ma jkunx hemm dan l-iżbilanċ.